Il-Prim Ministru Joseph Muscat ta' assigurazzjoni lill-familja tal-kuntistabbli Simon Schembri li l-Gvern se jħallas għall-kura neċessarja li se jkollu bżonn kemm f'Malta u kemm lil minn xtutna. Fuq Facebook qarib tal-vittma qal li f'laqgħa privata li Dr. Muscat kellu ma' Mojra Schembri, mart il-vittma u qrabatu, aċċertom li Simon mu se jitlef l-ebda benefiċċji u se jara li l-Gvern joffrilu l-aqwa kura neċessarja kemm f'Malta u kemm barra. Il-kuntistabbli Simon Schembri indarab gravi f'nofs ix-xahar meta allegatament li Debono, ġuvni ta' 17-il sena, saqal fuqu wara li waqfu f'ħalluqa meta kienet isuq vettura bla liċenzja u polza tal-assigurazzjoni. Kien hawn li l-aggressur allegatament saqal fuqu u baqa' jserreb bih min-naħa l-oħra tat-triq għal madwar 400 metru sakemm qalgħu minn taħt ir-rota. Debono ġie mexli bi 3 paġni ta' akkużi fosthom bl-attentat ta' qtil ta' Schembri. Fil-qorti, it-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri qal li l-kuntistabbli ġarrab ksur estensiv fil-kaxxa ta' sidru u ġrieħi serji fidu l-lemenija tant li drieħ inqalet minn posta. Huwa fisser l-inċident bħala wieħed mill-agħar inċidenti li qatt quddiem għajnejh f'dawn l-aħħar 20 sena. Waqt li taħar lil Dr. Muscat għall-għajnuna li joffra lil Schembri u lill-leżiż tiegħu, il-qarib tal-familja żied jgħid li matul il-laqgħa il-Prim Ministru offra wkoll għat-tagħżliet lill-kuntistabbli Schembri la darba jirkupra b'mod sħiħ.